Kalzetti floki. il għom id-duru għin għek suq malti dawn l aħħar xur zgur. minnis s-segwiti kazajra s lokali tal-ġiri, zgur mux forsi rajtu atleti prominenti il-li jużaw din id-ditta ta' kalzetti u anka apparelli uħor illi floki ġibu. Dan il-filmat ħankun jgħetni nitkellem għant l-opinjoni t-iej x dwar dawn il-kalzetti. Għabbel ma nibda nitkellem unajt l-opinjoni ti fuq dawn il-kalzetti, nishti ovvjament passoltu n-informa l-udjenza, il-li dawn iż-żewġ il pari kalzetti li għan kont nitkellem fuq għam bi flusi. Kon namel dan il-filmat għabbel ma li għan kun ijat għnajdu lajk imbiħi kalzetti jina u kol ta' floki. Pero għassajt il-li għan għamelek għan kun ijat inqarra bl-udjenza. Għal raġuni deċidieti l inħabba li għan kun ijat minbiħi floki. Unbat namel dal filmat. Ma jfissirx li jina ma pruvajx il kalzetti qabel ma bdejt, ma d-deċidej l-wek li nina' għat ma floki unbih dawn il kalzetti Al kontrarju għamilt ġimatejn li nil bess il kalzetti floki kull-jum, ġiri kelli kalzetta floki u kalzetta ditta differenti biex inkun nistanken qabel unara jek din il-hype kolla dwar dawn il kalzetti jiex valida jew Issa ħankun jgħetni tkellem fu zewġ verżjonijiet ta' kalzetti li jena xtrajt. Floki għal dawk illi ġi forsi tawlu fuq is sit tagħhom elettroniku jafu li għandhom kalzetti għal tip ta' sports differenti. fil kast tal-ġirin asmu fi trail għandek il-selezzjoni għal ġiri trail, ġiri fl-imħarbat, u għandek il-selezzjoni għal ġiri fi tri, road running. Jina provajt kalzetti twal Sa so taħt li l-koppa mill verżjoni ta' tri u kalzetti li huma nofs il-pexxun mill verżjoni ta' tre. Għabem bħdan nitkellem fuq il-verżjoni differenti, pratikament dawn iż-żewġ verżjonijiet kem ta' tre u kem ta' tri huma simili ħafna. It-tnejn li huma għandhom verżjonijiet twal u tan-nofs ta' tri hemm il-verżjoni asira li fil-fitrail ma U l-ikbar differenza li il l asina għas meta me ta' dawn il kalsetti ija il-l-verżjoni ta' trail għandhom iktar silikon fil-iħ. E, ta' kalsetta bis-sa' għajk teħel iktar fil-zarbuħan idu għul għajk ta' tkun nizel manżul piuttos wiqaf. Il-verżjoni ta' tri mandiġ da' sekk silikon fil-iħ għax ovjament għafna d-għaddu me t rarissimu manżul verament wiqaf il-bqija l istruttura jasim ħafna forsi il-verżjoni ta' trail hija ħarira iktar solda materjal ti kasar iktar b'saħħtu biex ngħidulwek ikun kapaċi jaffaċċja l-elementi iktar ħorox li persuni jaffaċċjaw meta jkunu din jiġru fit trail Għan affarijiet li laqtuni fil-verżjoni ta' kifet għamit let ġirjiet bijom ġirja twila ta' tlet sijat li kiet maqsuma maġġorment minna pass komdu easy pace u l-bqija kienet meretin pace pass li si pos waqt il-maratona. Tini ġirja minnom il-bis kalzetta floki u kalzetta hili it-nejn tuħal għal li l-koppa u it-nejn u ma reklamati bħala compression sock. It-tile ġirja kienet fitness test fejn et nimbotta eh, keman disaħha għal nofsija u fdin il-ġirja il-bis il-kalzetti floki it Jina bħala persona b'domina mek rarissimu nilbes kalzetti t-twal sa taħt l-koppa. normalment b'dungja t-taħn nervus ma ta' u ma ta' nxniħu gost nġribiom. Fil-kas tal-floki d li n xorta wahda u sensazzjoni kienet simili specialment ma ta' kont ijat nġri pass bil-mod. Fil-fat, ma ta' kien l-ġirja twila kienet ikka zaħira sħana u b'dew għabdu attak nervus ma ta' kont etnamel l-ġirja fit-tul pass bil-mod. Pero meta mbazzit il-pass u tħalt fil-pass tal-Maritim Pace, emmek dejtin inħoss iktar li dawn il-kalzetti qed joffru iktar support minn kalzetti tradizjonali oħrajn. Meta tilbishom ħadħossom prattikament jan u l-pexxun tal-li mod illi dan bil-kemmi jistaj li għall-awel kiena pjuttos komda għalija, pero ħan semmi il-ħabib Mark li xtara paru u E, pratikament oġbu ħafna għal dak l-element ta' support. Ġifiri, mux kull persuna u għal-istess, u għal daqstant stant, il li fil-wakt li li di twal, t għal, jaf joġbu għal-ammont ta' support li joffru. Pero, kif kontet nejt, fil-pass iktar maġġel, emme dejt inħoss u napprezza iktar il-kalzetti u s-sapport taħħom. Fil-fat, deċidiet niprofaħħom ftit jim wara u għamilt interval session il-bis kalzetta floki u kalzetta hili u kelli ammonta intervals pas vera maġġel u għal dar boħra emme il-beneficju ta' support ta' kalzetta floki. til waqt il-li Heli u kol kienem ħarida support, pero onestament ma kienx jibda ma ta' kalzetti floki. Heli kienu iktar, kienu jini għalbisom iktar wara maratona ġaz biex ikolli għandu l-compression socks biex iżili ċirkulazzjoni ta' dem u tiqaf emmek u floki għandhom dik il-verżjoni u ta' kalzetti til-bisom l-ġirjiet għal biex til-kupra marajk. Brafu dawk, n-provajtom għal-issa u ma' s fuq. Tile ġirja kienet il-fitness test u għemmek fil-warm-up u kol b'dew de' uni, pero ma' ta' bat il-pass u b'dejt n botta' ma' de' uni assortament xejn, anzi kważi kważi apret sajt il-sapport taħħom. Jek kollu għu s maratona, jina fil-kastijaj ma n maratona, fil-fat għan iġri bil-verżjoni ta' trail tal-maratona li huma jaslu san nofsil il-pesċun. Għan għaddi għal-verżjoni ta' trail kifet u ma' simila ħafna ġuċin u jina fil-kasta ta' trail pero provajt il-verżjoni medja li ta' san nofs il-pesċun. Itnej li huma għandhom silikon tape li jibda mil-pesċun u jinżel l-isfel id-dur mal-larqub biex t tendin tal-ekillis u anka għaj pratikament teħel fizzarbun u ma ma meta tkun qed tiġri u fuq dan nista' naħleb għax is-soltu jiena saqajja ċċaqlu ħafna fiż-żarbun peress li ma tantx għandi volum saqajja. Fil-każ ta' trail għandha iktar silikon taħt il-ballun tas sieq allura saqajk fiż-żarbun tiċċaqla ħafna u ħafna inqas. Fil-fatt ġirja minnu għamilta biss bil-floki Allora ma stajx nikkumpara, pero għasajt nikkomdu ħafna nġibjon ni fi trail u stajt nżom pass uniformi anka fl-inżur minn arma subaja jinstabtu finnata u d-dim ta' zarbun. tini ġirja il-bis kalzetta flokki u kalzetta ġenerika tal-kompressport biex inkun nistan għabbel id differenza bejn ithom. U għemmek fejn naħseb kien il mument kruċjali fejn jina kont konvint minn dawn il-kalzetti bil kompress ports l-oħra għamiltu koll l-ultra ta' għawdeċ, kelli għandi u koll kalzetti rokej li ma' verament kalzetti ta' kwalità u koll ma' mulin fl-Europa, nil-bisom u koll għat trail, pero il-differenza bejn jitom koll la' li floki ma' l-inżul sa' għajk ma' tiċċalax. Fil-fat, stajt ninżel nizla, nżom il-pass, nżom il-break it, għandu u sa' għajja kienu maħlin. l-inżul. Minnaħħa l-oħra kalzetta kompress port sa' għajja dejjem ik ik u iktar ma tkun qed toroq tiżerza iktar il qoddim Fejn jidħol sapport bejn il-kalzetti, naħseb li flok jemmek għandhom ħarira vantaġġ minn kalzetti ġeneriċi. Issa ħan għaddi ftit żgħira l-iżvantaġġi għax fil-ħajja mhux kollox ilek u kollox huwa tajjeb, naħseb l-ewwel żvantaġġ li jġorru daw il-kalzetti huwa il prezz Ovvjament 50 euro għal par kalzetti twal u 35 euro għal par kalzetti medjani huwa eh, pjuttost prezz oli. Kan ikkumpara kalzetti ma' kalzetti oħrajn li huma tal-istess kategorija fis-su. Nista' ngħid li pezzijiet huma simili ħafna, ġvieħ ħadha kif fuq l-iskrin, ħataw l pezzijiet tal-kalzetti flokki li huma twal huma prezzijiet simili ħafna ta' dawk li ssir fis-su. Ma ma jfissirx li dawk li hemm fis-su huma l-ħass. Ġifieri qed kemm jista' jkun li għal darba oħra 50-45 kalzetti huwa pjuttost toli nittama li l-inqas iservu minn tal-inqas snin u jibqgħu ta' kwalità tajba. Fil-każ ta' kalzetti medjani li jiswew 35 euro hemmhekk il-prezz huwa simili ħafna tas-suq. Ġifa tara fuq l-iskrin, normalment kalzetta tal-ġiri tejjem jibdew minn 18 euro u jibqgħu tilajn il fuq il fuq il fuq il il-kalzetti rokek mis-sejjes bat niftakar sew kun xajtom xie 24 euro l-par, ġifa jemmek id-din ħafna tal-kalzetti floki e differenza kalzetti floki jemdak il dak -vantaġ il vantaġġ li saajk jeħlu mhux ħażin ġo żarbun u tista' tieqaf tinkwieta li ħajqodu u minnaħal l-oħra. It-tieni żvantaġġ li forsi għandhom il-kalzetti floki ma tiġi biex taħsilhom t attent ħafna kif tpoġġihom fil-magna ħasil tal ħwejjeġ ma tistax taqbadhom u tpoġġihom ġol-magna ħasil għal kontrarju taqlibhom ta' ġewwa barra u ta' barra ġewwa u taħslu mek. Ġifi minnu dak il normalment jaqbad il-ħwejjeġ tal-ġiri ikunu kif ikunu u ġal-magna ħasil ta' ħwejjeġ, jt jgħod ikkażajr iktar attent fejn jidħol il-kalzetti floki għax hemm ċans illi ifottilhom is-silikon li wa għandu l ħaġa importanti f'din il-kalzetti, ktar ħaġa support, l aħħar ħaġa huwa hija li dawn il-kalzetti mhux kemm taqbad tal-għajnejk u tilbishom saqajk imma tittoqgħod attent kif tilbishom u segwi l-istruzzjonijiet beżatt. Iktar ma' kalzetta tkun twila, iktar tittoqgħod attent kif tilbisha. Raġuni hija li jekk ma tilbisix kif suppost jew pereżempju taqleb issieq għandek ċans iktar roli illi jkollok kalliet milli jittipprevjeni l-kalliet. Ġifieri għal xi ħadd li soltu kun nofsu rieqed jilbes il-kalzetti jew jista jkun li daw kalzetti jaf ma jkunu xtajbin. Ħaġa mullura tikka zaħira għal prezzi ta' kalzetti, min segwi dan il-ċenil nixtieq ngħidilkom li tieħdu 10% skont fuq kull prodott ta' flok li tixtiequ tixtru. Jek jistraw s-sit tagħhom hemm ħafna prodotti oħrajn apparti il, -il kalzetti tal-ġiri hemm ukoll anka apparelli, ħolfosthom shorts, t-shirts li tista' wkoll tisaqsuni dwarhom u nkun nistgħu wkoll inġibhom l agent u jkollkom ukoll 10 fil-mija skont fuq dawk il-prodotti wkoll. Nixtieq ukoll nfakkarkom illi hemm giveaway tista' tilbaħ żewġ pari kalzetti flokki minn għandi hemm iċerraner dawk ħankun mina ina bi flusi u nkun qed nagħtihom rigal jew rebbija ta' din il-kompetizzjoni. Ovvjament jekk ma jogħġbux il-kalzetti ta' triq kun tixtriqhom trail m'għandix diffikultà jekk idej uktwal u tirbaħ di medjani jew osra inkun nista u ukoll. Jina Stifi mill Michel Ranner, grazzi ħafna tal segwejtu dan il-filmat, jekkolkom xie mistoqsijiet id-dejqux tistaqsu ju biexin ħafna n-wieġeb mistoqsijiet ta' jow jew li messaċ jew inkella tigbu fil-kommenti għawn taħt għal-limis.